Intom li l-ġimgħa filgħaxija hija żiltu li taraw xarabank, tistgħu tkunu fortunati u terġgħu tirbħu premju speċjali. Illum m'għandix keys. Jiġifieri ma nisemmu l-video imma semmu destinazzjoni verament sabiħa. Jina nħabtu għabak se, xaħseb jitna. Bel mi aktar, xej xej. Xara bak se jispiċa u xara bak se jispiċa u xnad nandullu. Kampina daqqet l-ewel passar, stelina tistaxba wara kolonna ma nafx kif ħatot. Miss. Hello. Ew, next, għet nifitxek en fuq. Importan saqsik x'qed tagħmel bħalissa? Bis-serjetà? Jekk għandek il-pjaċir li tiftaħ li ngħidlek xi ħaġa żbaħina. Inti x'għad li qed tara? Mela ftaħlex għandu ġeġa sabiħ għalflejle. Hello? Nista' nidħol? Ċar nistgħu nidħlu? Nista' nidħlu. Drawn in-nies ara. Nista' nibqa' mixja. Tibqa' dieħla hawnhekk. Komdi, komdi, il-ġimgħa filgħaxija bil-ħiter, kważi nibqa' magħkom jiena jekk ma tiddejqux. U hawnhekk hawn xarabank proset u għandu xi ħadd jiena. Hello. Mela, inti ismek? Victoria. Hello Victoria. Very, very nice to see you. Mela, Victoria, la inti qed tara xarabank. Jiena qed hawnhekk biex nagħtik sorfli insomma. Jekk inti joġbok jiena għandu ġimgħa ġejjin, la kontent tarani komment smajt ngħid ukoll, ħamorru ġewwa sqallija. Għanna fejn ġdid, u meta se nkun qegħdin hemmhekk se morru bil-katamaran, ħanqattaw tlettim ġewwa sqallija fejn se nżuru l-isbaħ postijiet hemmhekk, ħammorru Samodika, Saragusa Ebla, forsi sa Kalta Girone. Inti tħobb tikol tajjeb? Nikel ta' sqallija li sa ngħidlek li huwa ikel fenomenali, għandu l-kannoli, il-ġelat, l-affarijiet kollha tajbin ħafna ħafna. Biss meta se nkun qegħdin hemmhekk din darba l-premju se jinkludi wkoll xi ħaġa sabiħa ħafna. Mara se jkun hemm il-life coach John Xwieleb li meta se nkunu qegħdin hemmhekk se jagħmilna seminar. U f'dan is-seminar se jgħidilna naqra kif wieħed jista' jixħajja iktar kwieta u tranquilla u anke sabiha u kif wieħed jista' jitlef il-piżejjed. Interessak? Ħafna. Garanzija li ħatuħu pjaċir bżgur bla dubju. Biss qabel ma nista' nagħtu dak il-premju trid tagħżel mistoqsija. Sempliċi ħafna. Ha? Be jew ċe? Il-be? Ejja ħanaraw xi nistel. Faċli tagħtu. Dejjem faċli. Sqallija tinsab fin-nofsinhar tal-Italja, veru jew faċli? Fissaw tiġifieri f'nofsinhar. Veru stess! Ruħek għal-mara ġewwa sqallija. Fadlina l-aħħar biċċa, ħares waħda lejmu flimkien. Xarabank, owejo!